Il-Mediterran mhuwiex il-periferija tal-Ewropa iżda il-mutur ewlieni tal-kompetittività tagħha. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela meta ħasem fis-summit tal-Med9 flimkien mal-mexxija ta' Stati Membri tal-Unjoni Ewropea fil-Mediterran, il-President tal-Kummissjoni Ewropea u r-Re Abdullah it-Tieni tal-Ġordan. Dr. Abela saħaq fuq il-bżonn li tissaħħa l-kooperazzjoni bejn il-pajjiż Mediterrani sabiex l-Ewropa tkun aktar kompetittiva, sigura u reżiljenti, tliet oqsma li jiffurmaw il-pedamenti tal-futur tal-Ewropa. Intqal li fir-reġjun tal-Mediterran l-ispejjeż ta' enerġija u l-isfidi loġistiċi iħallu impatt qawwi fuq l-ekonomija, għalhekk irid ikun żgurat li l-benefiċċji tas-suq uniku jaslu għand kulħadd. Sostna li l-patt għall-Mediterran huwa pass importanti fid-direzzjoni għaliex jara fil-potenzjal tar-reġjun bħala ċentru ta' tkabbir u stabilità. Il-Prim Ministru sostna li bħala pajjiżi jridu jindirizzaw il-kawżi tal-immigrazzjoni regolari u li deċiżjonijiet tal-Unjoni Ewropea dwar il-klima u l-enerġija isaħħu u mhux idajfu il-kompetittività tal-Ewropa. Waqt laqa fil-preżenza tar-Re Abdullah it-Tieni tal-Ġordan, id-diskussjonijiet iffukaw fuq il-paċi fil-Vant Nofsani u s-sitwazzjoni umanitarja f'Gaza. Hawnhekk il-Prim Ministru ġatenna l-pożizzjoni ta' Malta favur waqfien immedjat mill-ġlied u soluzzjoni bbażata fuq żewġ stati waqt li rikonoxxa r-rwol kruċjali tal-Ġordan bħala sieħeb għall-paċi, l-istabbiltà u l-għajnuna umanitarja.